B'investiment ta' madwar mit miljun euro, it-terminal eżistenti tal-Ajruport internazzjonali ta' Malta se jespandi kważi bid-doppju fil-waqt li se jwassal sabiex Malta jkollha ajruport ta' 5,000. L-investiment se jwassal biex l-infrastruttura tal-ajruport tinbidel kompletament sabiex mit-18,000 metru kwadru eżistenti l-ajruport jikber għal 31,200 metru kwadru. Il-pjazzetta bl-istabilimenti tal-ikel se titmexxa għan-naħa ta' quddiem tat-terminal dan fil-waqt li t-tkabbir fiż-żona tac-check se jara żieda ta' 25 mejda tac-check biex b'hekk dawn jitilgħu għal 61. Iż-żona tas-sigurtà wkoll se tikber b'4 karreġġati biex it-total ikun ta' 10 karreġġati tas-sigurtà. Fis-sala ta' tluq in-numru ta' gates ta' tluq ser jiżdied bi 15-il waħda biex kull gate ser tiżdied b'100 metru kwadru. Fit-tieni sular ser jiżdied ukoll il-post tan-negozju l-istabilimenti tal-ikel bi 300 metru kwadru fil-waqt li se jkun hemm sala sħiħa mimlija bl-istabilimenti b'varjazzjoni ta' ikel. Id-diżinn tal-ajruport ser jinkorpora fih diżinji Maltin, l-użu tal-ġebla Maltija u referenza qawwija għal baħar li jdawwar lil gżieritna. Nixtieq ukoll li insaħħu il-sense of place, li l-ajruport ta' Malta jkun iktar konsistenti fil-messaġġi li huwa fl-aħħar mill-aħħar airport Malti biktar dawl naturali, biktar textiles u materials li huma Maltin, kif ukoll ninvestu f'teknoloġiji ġodda. L-ajruport ser ikun qed iżid ukoll b'46,000 metru kwadru f'parkeġġ għall-ajruplani dan fil-waqt li ser ikun qed isir investiment sħiħ fuq il-proġett ta' Sky Parks 2 li fost l-oħrajn ser isarraf lukanda ġdida bis-swit l-ajruport. F'konferenza tal-aħbarijiet, l-Ajruport internazzjonali ta' Malta ħabbar ukoll it-tbassir għas-settur tal-avjazzjoni f'pajjiżna għal din is-sena. Fil-fatt stmat li din is-sena l-ajruport se jara ma' 7 miljun u nofs passiġġier, din hija żieda ta' 2.3% fuq is-sena li għaddiet. Il-kap eżekuttiv tal-Ajruport L-Ajruport innota l-qabżiet il-qoddim li saru fl-aħħar snin fil-qasam tat-turiżmu fejn l-Ajruport minn sena l-oħra qed ikompli jara r-rekord wara l-ieħor ta' passiġġiera. Ili l-airport issa 12 sena u niftakar żmien fejn kellna 2.8 miljun passengers ġifieri kbirna b'mod sostanzjali. Nemmen li fil-futur Malta fadalla x'toffri, partikolarment fix-xhur tax-xitwa, u nemmen li b'mod sostenibbli nkun nistgħu nkomplu nkabru il-prodott turistiku tagħna u għalhekk inkomplu nkabru wkoll numru ta' turisti li jivvisitaw pajjiżna. Fl-istess konferenza l-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli leqet it-tbassir tal-kumpanija li tmexxi l-ajruport filwaqt li stqarret li ser tkun qed tara li tkompli tiżdied il-konnettività biex pajjiżna jibqa' jkun aċċessibbli għat-turisti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.